il-mulej sedqa qed nerġgħu narawha ċara bħal żmien Mosejl għaddej. Waqt kien ngħixu f'ġranet ta' prova ta' ġuħu ta' dalma u ta' sejf, għam xorta leħinna fix-xari jitwi ħejjulu it-triq lil-mulej. Arawhu ġej rikeb fuq isħaq jiddisu x-xemx x'kien it-tromba d-dor għajtu l-kol din is-sena tal-ġublew min ġebel Sion fitwa nistennew. Arawhu ġej rikeb fuq isħaq jiddisu x-xemx x'kien it-tromba d-dor għajtu l-kol din is-sena tal-ġublew min ġebel Sion fitwa nistennew. Dawn jiem Eżekjel il-profeta għax l-Adam jitlaħħa mirit u dawn huma l-jiem tas-serf tiegħek David li bħir jitla' tempju minn ġdid. Dawn huma l-ġranet fejn naħsdu l-Eliġa bojot bil-ġnus u aħna ġol għalqa ta' dbili naħdmu inxandru kelmiet il-mulej. Arawhu ġej rikeb fuq isħaq jiddisu x-xemx x'kien it-tromba d-dor għajtu l-kol din is-sena tal-ġublew min ġebel Sion fitwa nistennew. Arawhu ġej rikeb fuq isħaq jiddisu x-xemx x'kien it-tromba d-dor għajtu l-kol din is-sena tal-ġublew min ġebel Sion fitwa nistennew. Arawhu ġej rikeb fuq isħaq jiddisu x-xemx x'kien it-tromba d-dor għajtu l-kol din is-sena tal-ġublew min ġebel Sion fitwa nistennew. Arawhu ġej rikeb fuq isħaq jiddisu x-xemx x'kien it-tromba d-dor għajtu l-kol din is-sena tal-ġublew min ġebel Sion fitwa nistennew. Arawhu ġej rikeb fuq isħaq jiddisu x-xemx x'kien it-tromba d-dor għajtu l-kol din is-sena tal-ġublew min ġebel Sion fitwa nistennew. Arawhu ġej rikeb fuq isħaq jiddisu x-xemx x'kien it-tromba d-dor